Il-kap tal-Oppożizzjoni u l-kap nazzjonalista Busuttil flimkien mal-membri parlamentari Ewropej nazzjonalisti qed jaħdmu kontra l-interess ta' Malta. Dan qalu l-Partit Laburista fi stqarrija li fiha fisser kif Busuttil u l-membri parlamentari Ewropej għamlu minn kollox sabiex isem Malta jibqa' mniżżel fuq ir-riżoluzzjoni. Tantu hekk li kemm l-Europarlamentari Nazzjonalisti Roberta Mezzola u David Casa ivvutaw kontra emendi sabiex isem pajjiżna jitneħħa minn fuq ir-riżoluzzjoni. Fl-istqarrija l-Partit Laburista qal li dan l-aġir kixef il-maskra ta' Busuttil u sħabu, maskra li tkompli turi li l-unika għan li għandhom huwa li ma jħallux dan il-programm jkun suċċess. L-istqarrija tal-Partit Laburista qalet li l-kap tal-Oppożizzjoni ma jridx li pajjiżna jdaħħal madwar biljun euro f'fondi diretti li ser ikunu użati sabiex ikunu aġevolati bosta setturi fosthom dawk tal-edukazzjoni. Għal-ħabta ta' nofsinhar tal-ħamis ittieħed il-vot fil-Parlament Ewropew li approva r-riżoluzzjoni dwar iċ-ċittadinanza. Riżoluzzjoni li ġiet approvata b'560 vot favur, 22 vot kontra u 44 astensjoni. Kienu meluba wkoll emendi mresqa mill-grupp tas-Soċjalisti u Demokratiċi biex titneħħa referenza lejn Malta fir-riżoluzzjoni. Għaldaqstant fil-mument tal-prova l-Oppożizzjoni Nazzjonalista ta' Busuttil għażlet li tmur kontra l-interess ta' pajjiżna.